Il-Fondazzjoni Ġan Antit taħdem sabiex tikkonverti dar antika f'ħal tarċin fi spazju adekwat biex minna jkun jista' jiġi offrut is-servizz SOR, kunċett innovattiv immexxi minn nisa li ħarġu minn relazzjoni abbużiva. SOR qed jaħdem fuq kunċett kontinwu ġdid biex jgħin lin-nisa li ħarġu minn relazzjoni abbużiva biex persuna tkun tista' tibda ħajjitha mill-ġdid. Tkellimna mal-ispettur Charlotte Kurmi fejn qaltilna aktar dwar il-ħtieġa li jistiet aktar il-ħarsien fuq dan is-suġġett. Aħna nappellaw biex ikun hawn iktar awareness għal persuni li għaddew mill-violenza domestika u l-familja tagħha li jkunu tassew mifhuma u li tingħata l-għajnuna u s-support li fil-fatt SOR qiegħed jagħmel. Din il-binja se tkun apposta ħadd irreferi għas servizzi eżistenti, ħajkun hemm programmi speċifikati biex persuna tkun tista' tibni ħajjitha mill-ġdid. L-Ispettur Charlotte Kurmi appellat għall-għajnuna tal-pubbliku. Hawnhekk għandna bżonn li jsiru tiswijiet strutturali u għandna bżonn 15,000 biex jissewwew il-bjut kif ukoll it-travi u x-xorok. Il-Project Officer l-Ispettur Charlotte Kurmi komplet tispjega x'tip ta' servizzi se jkunu qed jiġu offruti minn dan l-ispazju l-ġdid. Ħajkonna opportunità għal żewġ social enterprises biex din l-iskill tgħin fil-ħajja tal-persuni li għaddew mill-vjolenza domestika u jingħata wkoll diversi programmi biex persuna tħossha aħjar. SOR se jibqa' jappoġġja lin-nisa u jgħinhom ikomplu jibnu l-fiduċja fihom infushom u jkunu kapaċi jfendu għal rashom fil-ħajja inkluż finanzjarjament. Hija qalet l-abbuż f'ċirkustanzi bħal dawn isir b'mod finanzjarju, psikoloġiku u fiżiku. Fost oħrajn in-numru ta' każijiet dawk li jkunu taħt l-abbuż hija li ma jkunux jistgħu jirrikonoxxu l-problema għax ma jkunux jafu għajr dik it-triq. Hija sostniet li l-ħidma ta' din id-dar s'tibqa' tkun biex tgħin lil dawn in-nisa fl-aktar mumenti vulnerabbli u li ġibhom indipendenti.